Now ningrazzjaw il-mulej tal-ħnina tiegħu kuljum. We thank the Lord for his mercies which are new every day. And I thank you, Lord Jesus, that this morning we have another day where we can strengthen our faith. Grazzi mulej li dal-għodu nistgħu narġaw insaħħu l-fidi tagħna permezz tal-ewwel kellim li għandna li huwa ħuna brother anka Reverend ukoll Johan Cini li se jkellimna fuq il-fidi Johanu x'semmejta. Il-fidi tijak fej qiegħda. Where is your faith? It's an important question. Ħanaraw fejn aħna fil-mulej. Inħalli fidejk u grazzi. Bless you. Bless you. Thank you, Pastor Mariella. Dalodu. It-tieni privileġġ, thank you għall-inkoraġġiment tagħkom li qegħdin hawnhekk illum u nitlobkom ukoll bħalma għamel il-Pastor il-bieraħ biex intom tkunu hawnhekk. Għal kull kellim, jekk jista' jkun almenu għal kellim wieħed biex tagħmlu daqsxejn ta' kuraġġ lil xulxin. Wara kollox aħna qegħdin hawn biex nibnu lil xulxin u ninkoraġġixxu lil xulxin. Grazzi Ġesu. Nixtieq billi nirringrazzja dejjem lil Alla ta' dan il-privileġġ u lill-omm u l-missier ta' din id-dar. Pastor Gordon, Pastor Mariella, nirringrazzjakom minn qalbi ta' dak kollu li tagħmlu magħna u grazzi li permezz tagħkom ukoll qegħdin jitilgħu teachers u għalliema fuq il-kelma tal-Alla. Li wara kollox meta jgħaddi kollox minn din il-ħajja hija l-unika ħaġa li se ssib quddiemek meta tiftaħ għajnejk. Meta jgħaddi dan kollu li aħna qegħdin fiha. Kemm naħdmu, kemm nagħmlu affarijiet f'din id-dinja kemm ngħidu li m'għandniex ċans għalhekk u m'għandniex ċans għalhekk. Tajjeb dan mhux fil-messaġġ huwa parti mill-messaġġ. Għalhekk illum il-messaġġ semmejtu fejn qiegħda l-fidi tiegħek. Hija l-fidi li se twaslek għal għand Alla. Tgħid li mhux diġà qegħdin imma tittiqpa fil-fidi falla biex tasal għal għand Alla. Amen. Għaliex Ġesu għalina parabola, issa narawha li il-worries u l-cares ta' din id-dinja ser joħonqu l-fidi tiegħek u tiegħi. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li lilna ħajfixkluna. Okay? Fil-fatt illum bil-grazzja tal-Alla ħanibda fuq 2 Korintin kapitlu 4 minn vers 16 sa 18. Dan huwa ħuna fil-bot, Pawlu l-Apostlu, tajjeb għad-dinja aħna ngħidulu San Pawl, li huwa qaddis veru, il għaliex huwa midluk minn Alla, però wkoll aħna qaddisin ukoll. Aħna midluka minn Alla, aħna awliet Alla, aħna dak li Alla kiseb għalih, poplu qaddis, saċerdozju irjal. Tarmux daw l-affarijiet aħwa. Tarmux daw l-affarijiet, kultant narmu daw l-affarijiet fil-komparazzjoni tagħna li nikkomparaw lilna nfusna ma' the riches of this world. Għaliex il-perspettiva tagħna jew il-perception fejn hu l-brother. Il-perception tagħna li xi ħadd ikun fil-barka tal-Alla huwa xi ħadd sinjur. Issa minix ser ngħid li Alla ma jridx ibirkek finanzjarjament, okay? Però tħares lejk innifsek jekk intix sinjur jew fqir, jekk intix fil-barka tal-Alla. Għax sakemm għandek il-Kristu kollox jista' jittieħidlek. Amen? Sakemm għandek il-Kristu jista' jittieħed kollox u teqpa fi Kristu u jkollok kollox. Darba fil-bot smajt quote li tajt jekk tara lili lil dan l-evanġelist li qed jevanġelizza u tinsini ma jkun ġara xejn. Imma jekk tintaqa' ma' Kristu u tinsih tkun tlift kollox. U l-għadu dak li qed jipprova jagħmel itellef lil Kristjan tajjeb bl-affarijiet tad-dinja meta jittieħdulu ħateqpa tħares l-istess lejn Alla? Sibtu għat-2 Korintin 4:16 sa 18. Dan huwa l-Apostlu Pawlu illi
nafuh bħala wieħed mill-akbar qaddis, il-Knisja Kattolika tindirizzah bħala missierna fil-fidi li hu hekk hu, okay? Huwa missierna fil-fidi għax huwa dak li ġab il-fidi bħalma aħna ngħidu missierna fil-fidi huwa Pastor Gordon u Pastor Mariella. Tajjeb dak huma l-ġenituri tagħna fil-fidi għaliex huma wasluna u welduna fis-saltna permezz tax-xandir tal-Evanġelu, mhux għax huma għamlu xi ħaġa bħalma miet għalina bħal Ġesu li ġabilna s-salvazzjoni permezz tas-salvazzjoni biex dejjem inħarsu lejhom huma bħal dawk in-nies li huma mexxewna biex aħna nsiru nafu lil Kristu. Għalhekk Pawlu jgħid ma naqtawx qalbna għax imqar jekk il-bniedem ta' barra jitħassar, il-bniedem ta' ġewwa jiġġedded minn jum għal jum. Id-daqsxejn ta' dbatija tagħna ta' issa, ħanamel daqsxejn parentesi hemm. Id-daqsxejn min tafu fid-dinja li kien ippersegwitat daqs Pawlu, l-Apostlu. L-Apostli ġew ħafna nies, ma dan hu dak li nafu bih. Tajjeb, jekk intom taqraw minn għalija t-tieni Korintin 12, ma nafx kemm il-darba għadda mill-arqa, swat, persekuzzjoni, ma nafx kemm il-darba ġabru ħal-mejjet. Tajjeb, ma kellux saqaf fuq rasu, dejjem jiġri l-ammulaw, jiena ma nafx kif kienu jgħixu. Ara veru jrid ikollok il-fidi biex tgħix dak iż-żmien, U llum għandna kollox u kultant biex tmur minn hawn sal-knisja taqta' qalbek. Dak iż-żmien kienu jkunu bil-qorq, kienu jkunu fil-kesħa, kienu jkunu għarwenin, perseguitati, jiġru l-emmulaw ishom ħrief. Bla mobile, illum neħilu l-mobile tifela x'jagħmillek. Neħila l-mobile it-tifla x'tagħmillek. Insa l-mobile id-dar tkun wasalt nofs triq tarġa' ddur lura. Għax ma toqgħodx mingħajru. Kemm drajna b'affarijiet li ma nistgħux ngħaddu mingħajrhom. Tgħidli u issa ħadd inqata' mid-dinja. Imma li qed ngħid li qed nippruva ngħidu li daw in-nies kellhom il-fidi veru falla. Issa hawnhekk qed jgħidilna li għalhekk ma naqtawx qalbna, beda bda l-vers għalhekk ma naqtawx qalbna. Li l-bniedem ta' barra se jitħassar. Meta Ġesu ħadhom quddiem it-tempju u qalulu kemm hu sabiħ hu Ġesu dat-tempju kiex kull ġebla u kemm għamlu 40 sena jibnuh għax il-Farizej rrevelaw kemm damu jibnuh 40 sena damu jibnuh. Allom ma tiġi żmien li dan kollu jaqa'. U dawk bdew jitħassru dak li kien se jiġri fuq it-tempju għax kien sabiħ ma jestus. Imma Ġesu ma jħares mill-lenti li nħarsu aħna. Ġesu jħares mill-lenti tiegħu. U aħna rridu nħarsu lejn Ġesu biex neqgħu nħarsu mill-istess lenti tiegħu. Il-bniedem ta' ġewwa jiġġedded mela x'qed jgħid hawn? Qed jgħid illi l-affarijiet materjali ma jagħmlulekx differenza jekk intix Kristjan jew le. Biex noqogħdu attenti. Inti ma tgħix dak il-bniedem kemm hu blest mill-affarijiet li għandu. Illa li jaf bniedem ikun qiegħed jiġi hawn biex jara x'se jakkwista mingħand il-mulej. Iktar il-qudiem Filippin 4 minn vers 11 sa 13 nixtieqkom li tmorru miegħi ħalli tarawhom. Naraw l-istess Apostlu Pawlu qed jaqdi lil Kristu. Ġifieri kollox huwa barka li jiġi mant il-mulej. David jgħid mulej ta' minnix fqir ħafna ħalli ma nisraqx u nidneb kontrik. Imma ta' minnix sinjur għax naf ninżik. X'jiswa li inti kollok lana ta' din id-dinja u mbagħad titlef aqlek. Jiena taf kemm il-darba ħatta kontra Alla meta kont fid-dinja għax m'għandix hekk u għax m'għandix hekk.
Minix ħan isħinaj, dan huwa kien wieħed mill-ard nubiet li qatt stajt għamilt fajti. U jekk ma noqgħodx attent, anka jien nista' naqa' fih. Jien, mhux ħanejt intom, sintom għandkom l-eżami tagħkom. Għamlu l-eżami tagħkom tal-kuxjenza. Min jaf kemm il-darba ġejtaw, veru, imtaqqal, għax m'għandix €1 fil-kont. U nħares minn perspettiva, ħara d-dinja kif inhi għaddejja madoff u jiena m'għandix għaxja tal-lejla. Għaddejt minn żmien fejn kont qed noħroġ balal tal-liri u imma kien jiqpali xejn. U kull min għadda minn separazzjoni u annullament u tifrit minn mat-tfal li inti tinfiret jifirduk minn mat-tfal. U tibda toħroġ il-liri biex forsi tipprova terbaħ xi ħaġa, speċjalment raġel. Minix ħan idħol fil-mertu tal-qor tiegħu. Imma jbati ħafna raġel meta jissepara. Melax, qed ngħid, ejja nerġgħu mmorru lura. Imma u iwa ġieli ġietni tentazzjoni l-oħoda kontra Alla. Imma jiena x'qed niġi nagħmel hawn? That's the question. U Pawlu jagħmilha ħafna din il-mistoqsija. Filippin 4 minn vers 11 sa 13 qed noħodha easy għax naf li l-moħħ tagħkom dal-għodu għadu qed jipproċessa forsi. Jien innimqajjem mill-4:30, grazzi Ġesu. Okay? Għattajt ħafna ħin mal-mulej dal-għodu. Il għaliex jekk inti tkun kapaċi titbaxxa quddiem ir-re waħdek. Ir-re stess jollik quddiem in-nies. U jiena wkoll inħeġġeġ il-laħwa dawk li joħorġu jippritkaw barra biex din jagħmluha. They will sit at the feet of Jesus before you go out in battle. Għax hija at the feet of Jesus li inti tirċievi dak li inti kollok bżonn. Issa, ħalli ma npoġġux lil Alla li Alla ma jriċi birkek. Okay? Minix ngħid li Alla ma jriċi birkek. Imma taħsibx falla biex titbirek. Jiena nixtieqkom illi meta niġu hawn, jien nixtieq li l-nifsi, meta niġi hawn ma nistenna xejn. Ħlief li nfaħħar lil Alla ta' dak li hu. Il-bira jiena ġejta u ma stennejtx fejqan. Jiena kont kellimt il-ħija ġeżri għax naf li jiġri u jiena wkoll inħobb immur niġri li darbit fil-ġimgħa. U milux għatlu ma nistax neqpa niġri, għatlu għax għandi plantar faxajtis jgħidula li jkollok il-legament minn maswaba għal mal-qiegħ tas-sieq jibda jiċċarrat. Tajjeb. Issa, l-aħħar li mort, il-podologist ikkonkludiet li jiena għandi għadma ħirġa l-barra. U għedt misli l-arqub. Issa, il-bieraħ jiena ma ġejċaw biex nistenna fejqan. Ġejtaw biex nfaħħar il-mulej, ġejtaw biex naqdi l-laħwa. Ġejtu koll biex nirċiv il-kelma. Okay? Illa xaħna għedu niġu b'dik il-perspettiva, mulej din il-ħajja hija tiring. So I need your word to refresh. Dal-għodu ximdejtni hu xawel, dejt nħossi riħek tal-Ispiritu Santu, this is the freshness of the Holy Spirit. Ekki friskak, ma dinti tkun fi xemx, jina għadem fi xemx. Dinti tkun fi xemx u titħol u tuħu xi biċċa dullija ek tajba friska. Tuħu dak innifsek. Il-biraħ tħalt minn wara ġurnata ġom fil-5 u tħaltek. Kif ħriġt mix-xawer, ħriġtek. U l-istess il-kelma tal-la niġu hekk. Oh, kemm jien imtaqqal, brother, kemm jien imtaqqal, sister. Mbagħad il-mulej, he will elevate that heaviness. Imma tittiġi mhux li tippretendi, do not pretend. Diska tgħid, I caught up in your presence, Jesus. You don't owe me anything. Nothing else. I love that song.
Nothing else but you. Mbagħad fl-aħħar tispiċċa when the music fades and all strips away. Just him. Jiena dik li rridkom. Li meta tiġi hawn. Intefa' dan, all right. Mhux nafda fih laqqas. Filippin. Qed jogħġobkom il-messaġġ? Keep focus on Jesus. Filippin 4 minn vers 11 sa 13 tgħid qiegħed ngħid dan mhux għax neħtieġ xi ħaġa minnkom. Jien issa tallimt ngħaddi b'dak li jkolli. Pawlu l-Apostlu dan naf ngħix fil-aks karattru. Alla jrid il-karattru tiegħek. Naf ngħix fil-ġid. Naf kollox drajt u noqgħod għal kollox. Ix-xeba, il-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li qawwini. Nistgħu ngħiduha fuqna din il-biċċa xogħol, jiena nista' jew ħannejda fuqi din. Nista' ngħidha fuqi. I'm being open with you. Minix ngħid li jiena I am up there and you're down there. Never. Għax jiena l-istess daqskom fajnejn Alla. Jiena ngħaddi minn maltemp, jiena ngħaddi minn ferħ, minn biki, minn rabja, bħalma l-pastors jgħaddu tagħna, bħalma kull min jippritkaw fuq. Għax kultant inbidlu l-perspettiva ta' dak li jkun. Tajjeb, noqogħdu attenti. Imma ejja u nkomplu nħarsu lejn il-messaġġ. Il-fidi tiegħek fejn qiegħda. Noqogħdu attenti. Għax Alla ikun x'miegħek jew le ma jiddeterminax mill-affarijiet materjali. Jekk intom tħarsu lura fl-istorja, il-poplu tal-Alla li huwa Iżrael u Lut kellhom iħallu kollox warahom biex jitlu f'kampijiet ta' konċentrament. B'istorja forsi waħda nafu li baqgħet tafda lil Alla li hija Corrie ten Boom. Il-familja ta' Corrie ten Boom għaddew dawk kienu sinjuri ta' mura waraw din it-testimonjanza li minn sinjur għal faqar kważi eri tidħol ġo a gas chamber. Kienu persegwitati il-poplu tal-Alla. Daw għaddew milli għaddew fuq li għaddew. Corrie ten Boom kienet ħarset lejn missiera darba u qaltlu pa. Għatlu kif ħanaddu minn dan kollu? Alla żomm għajnejk fuq Ġesu u itlob li l-grazzja tal-Alla tmexxik. Il-beraħ intqajt ma' xi ħadd. Sfortunatament kien jiġi hawn. U saqsejtu għetlu qiegħed tmur x'imkien. Qalli le. Għatlu għaliex, and I can see pride in his eyes. Għalli għax dak ħad li kollox. Dak ħad li kollox, ġifieri. Dak ta' kollox. Dak taħlilek innifsu taħ libnek, il-libnu. Dak ta' kollox. Ta' kollox. You have everything. You don't owe me anything, Lord. By the way, saqajja fiqet illum ta'. Għax inkella ma nagħtix glorja l-Alla biha. X'in beda jitlob għal fejqan, jiena qbad saqajja hekk ma nafx minn rani hemm wara kont qiegħed hekk. Żammejta hekk biex żgur ma taqax. U biex ma mmiss is-siġġu ħabba Mario. Ma npoġġix saqajja fuq is-siġġu għadtek. Dak il-ħin ħassejt release. Tal-għodu laqqa s-suletta mandi,
U ħanibqa' niddikjara, volja qed nemnem fil-bot, imma ħanibqa' niddikjara li jien infejjaq. Imma ma ġejtx hawn biex nirċievi, ġejt biex nagħti glorja l-Alla. Jien meta nkun fil-karozza ngħidlu mulej anke meta nitolbu qabel il-praise and worship, mulej hu l-glorja int. Issa nieħu żball, ma nieħux, missja kelma. Basta jieħu l-glorja hu, għax fid-djufija tiegħi hu qawwi. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Noqogħdu attenti li meta tiġi għal mulej tiġix biex tara x'se takkwista. Ejja bil-fidi fih li inti settih glorja għal dak li hu. The rest, he will take care of it. Come in faith. Tħallix lill-Alla ġo kaxxa. Don't put God in a box. Għax dak fiq meta olla saqajh. Mela li ieħor ħajfiq meta jolli saqajh. Okay? Alla jista' jfejqek waqt li tkun qiegħed ix-xogħol. Alla jista' jfejqek waqt li tkun fl-ort tal-Ġetsemani. Alla jista' jfejqek meta inti tkun fuq il-bejt qed tfaħru. Alla jista' jkellmek meta tkun ġo kantina, ġo kampnar. Għax Alla jara l-qalb, Alla ma jħares bħal bniedem. Fil-bidu kienu jażlu rejiet skont il-bniedem. Ma meta mar jażel il-daf, id-daħ ġib intwejja, daħħax ta' għamel 40 sena jirrenja. Issa jekk kienx lik, jew le ma nafx. Tajjeb, imma Mediterranju naħseb dak, jew le. Imma Sawl kien bnidem twil. Tant kien żgħir David li mill-familja tiegħu kien minsi. Imma fajn Alla kien kbir. Għaliex għax he's always at his feet. Imlieħ bir-riches, riches jiġu wara. Ma tiġix għal-riches. Għandna weda. Alla qatt ma jagħmel xejn mingħajr weda. Qatt. Għax Alla dak li wieħed kapaċi mhux jitik, ma jimlik. Jiena naf il-xi ħadd partikolari. Hija ilha bl-istess kundizzjoni 22 sena. Imma qatt ma smajta tgħid xi ħaġa kontra Alla. Qatt. L-eżempju li ttini kuljum. Qatt ma stajt. Qatt. Il-fidi tagħha qawwit lili wkoll. Araw li intom ma' xulxin timxu bil-fidi u tkunu ta' eżempju għal xulxin. Qed nagħti glorja l-Alla għax illum ngħix magħha kuljum. Imma xorta niddikjaraw il-fejqan, imma xorta nara bil-kelma fida, imma xorta nara at his feet, imma ngħid xi tkun di. She's a great example to me. Li jien nipritka u ma tipritkax. Imma tipritka lili biex tgħin lili. Grazzi Ġesu. Jiena naħseb li dan il-vers għalija huwa vers impeccabli. Apokalissi 3 vers 21 tajt l-rebbieħ natih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. L-istess kif jien meta irbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron. Ġesu seta' baqa' fuq it-tron mal-missier. Ġesu għamel bħalma għamel Mosè. Mosè ddeċida li jitlaq minn dak ir-renju li kellu tal-Eġizzjani biex imur jgħix mal-poplu talla fid-deżert. Ġesu l-istess għamel, telaq lill-missieri, he took off his robe of righteous, the robe of a kingly, u dak kollu li kellu fil-ġenna ġie biex jgħix magħna fid-deżert.
Niżel biex ikollu nkontru magħna Ġesu. Allura ma jiġalekx tgħid li jekk da kollu ta' madwari jispiċċa jekk għandi l-Ġesu għandi kollox. Jekk jispiċċaw it-talenti tiegħek, jekk tieqaf tiġri u tkun b'saħħtek, jekk nieqaf niġri u ma nkunx b'saħħti iktar. Imma xorta neqpa' nfaħħal Alla. Job tilef kollox, imma Job għaraf. Martu kienet tgħidlu bil-kontra. Kienet tgħidlu isħet l-Alla u mut. Ma tistax tisħet l-Alla jekk veru tkun intqajt miegħu. Issa dan il-bniedem qalli, meta u dan intqajt il-bieraħ miegħu? Okay, jella li ġinżejta biċċa mill-istorja. Sissa qed taqbdu xek, sissa qegħdin on the same page. Thank you. Amen. Dan il-bniedem qalli, u dak il-ħin ħassejt għafsa ta' qalb. Qalli meta hu jaġixxi, jien naġixxi. Jekk qed nikdeb mulej waqqafni issa stess. Qalli when he acts, I will act. Qalli ma nistax nieħu ruħ. Qalli l-ewwel hekk, mbagħad hekk, issa l-mammi ma tiflaħx. Dan kellu relazzjoni ma' mara. U d-relazzjoni dejjem Iġifieri ir-relazzjoni tiegħu mal-mara, ma' dil-arusa li kellu, hija bħall-istess relazzjoni u kien qiegħed ħares lejha. Ma' Alla, mela jekk ir-relazzjoni tiegħi u marti qiegħda sew, jien qiegħed sew mal-Alla. Mela jekk jiena qiegħed sinjur u l-business tiegħi qed jiffjorixxi, qiegħed sew mal-Alla. Il-moment li l-affarijiet jibdew jikkollebsa mela Alla qed jitlaqni. Ma tafx għażiż Knisja. Li l-mulej għalinna jien lanħallik u lanqas nitilqek. X'jista' jiffridna, x'jista' jaħmemna ħsara? Meta inti tkun sinjur u ma jitilqekx. Meta inti tkun fqir u ma jitilqekx laqqas. He is constant. Aħna le. Kemm hawn irġiel li żżewġu mara tajjeb għax kellhom il-flus, speċjalment il-mara tkun għadha żgħira u jkun kbir fl-età ma il-but ikun kbir ukoll. Imma l-mument li jibda jfalli tarat baxx titilqu. Alla mhux hekk ta'? Alla jibqa' jiġri warajk. Anke jekk inti tmur fidlam. Jekk hu qabdek minn hemm ġabrek poġġikaw. U qed iżommlok idejk u forsi għal ftit telaqlek idejk biex jittestjak u biex in-naħa l-oħra ma jfissirx li mhux ħajerġa' jiġi għalik biex jerġa' jħellak. Amen? Dik għal imħabba Alla da. Ġesu għalenna f'Mattew kapitlu 13 minn vers 8 sa 23. Hemm kapitlu 13 naraw il-qofol ta' parabola li jekk ma tifhmux dik ma tkunux fimtu l-paraboli l-oħra Ġesu jgħidilna. Tajjeb. Imma dolodu huwa ħel vers ma' moħħi. Mela jisimgħu din Mattew 13 vers 18 sa 23. Mela simgħuha, intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimix, jersaq il-ħażin u jisraqielu li jkun inżera f'qalbu. Issa, tinsewx li ftit qabel jgħid, vers 12, min ma jkollux anka dak li għandu jittieħedlu. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed u koll iżda min m'għandux jittieħedlu saħansitra dak li għandu. Dawn huma nies li jiġu
jisimaw il-kelma imma biex jakkwistaw. That's what the Lord said this morning. The Spirit of God spoke. Dawn huma nies li jiġu biex jisimaw il-kelma imma biex jakkwistaw xi ħaġa materjali. Mhux talli ma jirċivux il-kelma, talli anki dak li hu materjali jittieħdilhom għax ġew biex jitqu balla. Qiegħed ngħid sew? Ħanara x'jista' jtini Alla, I'm testing God. Jisabu li. Poppa sidrek to test God. Hemm post wieħed fil-Bibbja fejn Alla biss tkellem u jgħid ittestjawni f'di. Imma inti l-ebda bniedem m'għandu dritt jittestja l-Alla. Għax Alla huwa ġust. Alla huwa qaddis. Alla huwa omnipotenti. Dan huwa Alla tagħna. L-istess konferma Ġesu jagħmel u jiftaħ b'din fid-diskors tal-muntanja. Ħenjin dawk li huma foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Meta tiġi fqir fl-ispirtu jfisser li inti m'għandek l-ebda aġenda. Konferma oħra li Salamun ma kellu l-ebda aġenda li jkun sinjur, meta talab lill-Alla f'ħolma, għallu Alla stess, għallu xi tridni nagħtik. Ix-xhieda toqgħod fuq 3 mhux fuq wieħed, sibli l-iskritturi u tkun dak li qed tgħid. Mhux li nivvinta ma' moħħi. Għallu xi tridni nagħtik. Għallu erf mulej ħalli nkun nista' mmexxi l-poplu tiegħek. Għallu jiena erf intik u talli ma kellek l-ebda aġenda li ssir sinjur, jien se nagħmlek sinjur. Għax m'għandek l-ebda aġenda warajja, inti ġejt għax inti trid veru timxi miegħi. Inti ġejt għax inti trid veru tħobbni tal-jien. Inti ġejt għalkemm m'għandek xejn, jien ħanimlik għaliex għax ġejt bla aġenda. Tiġi bl-ebda aġenda, jiena ġejtaw u għandi dritt. No, you have no right at all. Not even to be saved. That one gave you the right. The cross gave you the right. Is-salib ta' id-dritt. Amen? Jekk tidu tmorru taraw l-istorja m'għandix ħin, imma qiegħda fl-ewwel Slaten kapitlu 3 minn vers 5 u mbagħad għandek vers 9 ukoll. Proverbi 10, vers 22 tgħid il-barka tal-mulej, għalhekk jiena minix kontra l-barka tal-mulej, jiena kontra dawk li jiġu għall-aġenda tagħhom. Okay? Dan l-iżball għamiltu jien u għamlu ħafna minna. Kuj konna nfittxu fil-qalb tagħna għalfejn ġejt River of Love l-ewwel darba biex insib mara. That was my agenda. Imma ntqajt ma' Ġesu l-ewwel. Il-mara ġiet wara. Imma l-ewwel come and worship him. Il-barka tal-mulej iġġib lana u xejn ma żżid magħha it-taħbit tagħna. It-taħbit tiegħi u tiegħek li nippruvaw nsru sinjuri. Il-barka tal-mulej għaliex? Il-moment li qiegħed fi Kristu inti diġà mbierek. Jiena nippreferi immut u mmur il-ġenna. Immut fqir u mmur il-ġenna. Ix ħanitla nagħmel fit-tebut, ħaninżel nagħmel fit-tebut bix-xinċilli kollha. Ikolli biex ngħaddi
għaxja ta' lejla. And that's it. Be happy with what you have. Imma jekk daw l-affarijiet kollha ħajibdew joħonqu l-kelma talla, the worries and the cares of this world. Kultant inġibuhom bidejna ta'. Mulej ma nistax il-laħħaq x'għandek ibda. Cable, internet, mobiles, karozzi. Xin tiġi għal mulej u mbagħad mulej illum m'għandix ta'. Mhix bil-fors kollox infaqat għandek raġun. Avolja llum id-dinja tal-lum il-flus. Jekk tara fuq l-internet kif se tagħmel il-flus, jekk tara fuq hemm kif se tagħmel il-flus. Ma daw il-flus. Bżonn jużi, imma biex tirċivi dawn tittamel bħal mamlu dawk l-10 imġidmin. Dawk l-10 imġidmin taf x'għamlu l-ewwel ma mamlu. Dawn qiegħu mill-mulej, qiegħu lil-mulej meta kien għamel l-ebda miraklu magħhom. Dawn kienu jitfnu biċċa minn ġisimhom kuljum. Kuljum kienet taqalhom biċċa minn ġisimhom bil-lebra. Kienu jgħixu fl-erien, jekk joħorġu matul il-ġurnata jħaġruhom. Għax dawk huma l-emarġinati. Dawk huma dawk in-nies li kienu ma setawx joħorġu laqqas għall-loqma ħobs. Jekk jiġu fil-pubbliku joqtluhom kienu. Kellhom aġenda waħda li jiffaħru lil Ġesu. U ma talbuhx. Imma l-ewwel they worshipped. They worshipped him. Kellhom fidi biżejjed daq żerrija tal-mustarda. Xi trid biex tagħmel hekk? Dik il-fidi tagħna. Li inti tmil mingħajr aġenda. Fiex qiegħda l-fidi tiegħek? Fiex ħadd akkwista? X'irċivew daw? L-10 li huma ġew infejqa. Immaġina taf illi qed taqalek biċċa minn ġismek kuljum qed tneħħihom kollha rrepjati biex iżommu lilhom infushom intatti. Bad kienu jintnu għax ovvjament il-biċċa li taqa' dik tintent tmut. Ma Ġesu fejjaqhom. Għax l-ewwel mara qalbhom. Avolja kien jaf li mhux se jiġu jirringrazzjaw imma wieħed biss ġie lura. Imma x'jiswa li Ġesu jfejqek. U minħabba x'forsi m'għandekx l-affarijiet materjali mbagħad titilqu u tinsieħ. Għalhekk irdu noqogħdu attenti bħalma qal Pawlu. U noqogħdu attenti wkoll il għaliex meta Alla ħanaqlaq bdi, meta Alla isalvak, ibirkek. Għamel li dawk l-affarijiet li jbirkek bihom ma tagħmilhomx Alla tiegħek u tinsa l-Alla li ħarġek mill-Eġittu. Jekk aħna mmorru f'Eżodu kapitlu 12 vers 35, naraw li wriet Iżrael għamlu kif qalilhom Mosè għax kien imġiel minn Alla. U talbu mingħand l-Eġizzjani ħwejjeġ tal-fidda u tad-deb u l-biesi. L-istess fidda u deb li ħarġu bihom minn ġol Eġittu dewbuhom u għamluhom Alla tagħhom. F'Eżodu kapitlu 32 minn vers 1 sa 4. Il-poplu meta ra li Mosè dawwar ma niżel mill-muntanja, sa Mosè kien jirrappreżenta lil Kristu li qiegħed magħhom. Meta Kristu ħassew li mhux magħhom iżjed, għamlu l-ġid tagħhom Alla tagħhom. This what saved me from Egypt. Dan hu li kien salvani mill-Eġittu. Mbagħad qallu mur għax il-poplu tiegħek barrini. Jista' jkun li tkun sinju jew post Alla f'ħajtek.
Mulej jena miex imbirek, jena ġejta waqqas kelli biex nixxieq mis. Kontet il-mara tiegħi darba, tila m'għandix biex nixxieq mis. Ma xorta l-lum mhumiex Alla tiegħi. Għalkemm imxejna l-qoddim permezz ta' Alla. Ma ninsa qatt minn fejn qalani. Niqpa nħares lejh li anka jekk ma jtini xejn iktar u jieqa' fissa hekk. Niqpa nfaħru sal-aħħar. Ġesu kien jgħidulhom ħafna daw l-affarijiet id-disċipli tiegħu u l-istess jgħidulhom f'Mattew kapitlu 6 minn vers 32 il-qudiem. But seek ye first his kingdom and his righteousness. U x'kien qed jgħidulhom għal xi kien qed jirreferi għal dak il-kapitlu kollu li l-pagani ikunu qegħdin ifittxu il-bies, hekk, flus, materjal. Tħallihom xieħdu post Alla fil-ħajja tiegħek. Ejja mingħajr aġenda. Il-fidi tiegħek fiex qiegħda. Daniel 3:16-18 tgħidilna il-fidi ċerta hija bħal din. Qalu Misak, Sedrak u Abednego. Sedrak, Messak u Abednego wieġbu lis-sultan u qalulu Nebukadnezzar, aħna m'għandniex għalfejn wieġbuk fuq din il-ħaġa, m'għandix għalfejn noqgħod niftaħ fl-istorja ta' fuqha. Jekk kienu tassew hekk Alla tagħna li aħna nqimu, hemm il-kelma qima, worship, we have no agenda. If we keep alive or not, it doesn't matter. We will not serve your gods. Aħna ma naqdux l-Alla tiegħek. Jekk kienu tassew hekk Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk sultan, imma mqar jekk le kun naf sultan li Allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li jint waqaft maħniex ser inqimuha. Amen. Għamel li l-fidi tiegħek tiqpa ankrata ma' Kristu. U anke jekk dan il-messaġġ tista' tgħid li kien messaġġ bażiku tkunx il fuq ħafna mill-fondazzjoni għax it-tiżbita tkun kbira. Imqar jekk kun tinaqax xelow, fondazzjoni tiegħek tkun b'saħħitha li huwa Kristu f'kull ħaġa. Amen. Fuq television jgħidu għabba daw l-insurance, il-passat mhux garanzija tal-futur. Imma jiena ngħidlek li Kristu huwa l-garanzija tiegħek issa u wara. Amen. Let's all stand. Hallelujah. Ejjew nqomu bil-wifqa ħalli issa nagħmlu spazju għal kellim ieħor li jmiss. Hallelujah. Illum ġejtaw bil-fidi ta' veru għax il-bieraħ il-Sister Romina tila jisu għat m'għandix messaġġ. Għakketela veru anka l-ġeżrit, għalli għadek ma l-estejtux, għallu le. Meta tiġi għaw, ejja biex tagħti glorja lill-Alla. U taraħ jaħdem. Għaw xi ħadd għandu bżonn it-talb dal-għodu? Għaw waħda ġdida. We have a new camel. Samuel. Is that you, brother? Amen. Praise God. Welcome to River of Love this morning. Hallelujah. Samuel. God heard. God heard your voice today, Samuel. And He is calling you. He heard your voice. He heard your cry. This is what I have received. He heard your cry. What you're longing for, you will receive in Jesus' name. You will receive. Stick to God, my brother. Stick to God. Praise God. Hallelujah for a newcomer today.
Thank you, Jesus. Nirringrazzjaw il dawk kollha li qed jaħdmu għal din konferenza. Missier, nirringrazzjak li tajtni l-privileġġ li mhux biss inkun parti minn din il-familja, ma li naqdi lil din il-familja mulej. Grazzi Missier tal-imħabba tiegħek. Mulej nitolbok biex tipprepara lil dawk li ġejjin warajja li se jippritkaw illum, il-Fabien u lil Brendan, Missier biex inti tihom il-kelma ta' tħeġġiġ dak li poġġejt f'qalbhom Missier. U ismek biss ikun infaħħar għal glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu. Inħobkom aħwa.